Splużjoni kbira f'kamra tan-nar fit-triq tal-qadi bejn il-Matab u s-Salini fil-limiti tan-Naxxar ħażet lil Malta l-ħabta tas-6:30 fl-għodwa ta' tnejn. Waqt li seħħew sensiela ta' splużjonijiet qabel u anke wara, l-akbar waħda mhux biss eżżet l-akwati u nistemet minn diversi reġjuni, iżda l-impatt tagħha saħansitra kkisser il-ħġieġ ta' numru ta' residenzi. One News jinsab informat li diversi familji inkluż dawk fil-qawra mijiet ta' metri l-bot għamu maħsudin bil-ksur tal-ħġieġ ta' residenzi tagħhom. Għalkemm il-kamra tan-nar kienet tintuża minn numru ta' qdiet biex jaħdmu l-lob tan-nar rispettiv. Fosthom laqda piroteknika 11 ta' Frar ta' San Ġwan u laqda tan-nar Marija Bambina tan-Naxxar jirriżulta li ħadd ma kien fil-post meta seħħet l-isplużjoni. Minkejja dan żewġ tirġiel ta' 47 u 67 sena, it-tnejn minn San Pawl il-Baħar li kienu qed jaħdmu r-raba tagħhom fl-akwati kellhom bżonn jittieħdu l-isptar Mater Dei minħabba x-xokk u għax sofrew ġrieħi ħfief. One News informat li volontieri li jaħdmu xogħol pirotekniku għal numru ta' festi għawċin kienu fi triqthom propju lejn din il-kamra tan-nar għal ġurnata oħra ta' xogħol u jħossuhom fortunati li ma waslux kmieni kif ippjanat. Fil-fatt jirriżulta li huma kellhom jaqbdu traġitt mal-Gozo Channel tas-6:15 ta' dalgħodu, iżda tilfuh u spiċċaw jaqbdu l-vapur ta' wara. F'dan il-ħin laħqet seħħet l-isplużjoni. Konsegwenza tal-isplużjoni l-kamra tan-nar inqerdet għal kollox, għajr kamra żgħira li kienet tintuża bħala kċina għal volontieri li jaħdmu fil-post. Il-pulizija ġew informati bl-aċċident u marru immedjatament fuq il-post, flimkien mal-ħaddiema tal-Explosive Ordnance Division fih dan il-Forzi Armati ta' Malta, ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku. F'dan il-ħin skattat operazzjoni delikata inkluża investigazzjoni intensiva anke bl-użu ta' drone biex jiġi verifikat jekk kienx hemm iżjed periklu ta' iżjed splużjonijiet jew persuni maqbutin fit-tifrik. Fl-istess ħin it-triq magħrufa bħala t-tela tal-Ommu ingħalqet kompletament. Xi vetturi li nsertaw għaddejjin mill-akwati fil-ħin tal-isplużjoni spiċċaw bi ħsarat konsiderevoli waqt li ntlaqtu mid-debri, inklużi ġebel kbir mill-istess kumpless tan-nar. Il-kellim tal-Pulizija Brendan Pizzani konferma li l-licensee tal-kumpless tan-nar ġie kkuntattjat u konferma li ma kien hemm ħadd fuq il-post fil-ħin tal-aċċident. Sa dan it-tant ġie informat il-Maġistrat Joe Mifsud li fetaħ inkjesta u ħatar diversi esperti biex jassistuh fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Brabta ma' dan l-aċċident il-Prim Ministru Roberta Bela wkoll kiteb fuq il-midja soċjali tiegħu fejn wara s-solidarjetà sħiħa tiegħu mal-persuni kollha affettwati.